Illum, 17 ta' Mejju, il-Knisja Universali tiċċelebra l-festa ta' tluħ tal-Mulej fis-sema, li huwa l-mument meta Ġesu jmur lura fi ħdan il-missier. Illum, infakru wkoll il-Jum Dinji tal-Komunikazzjoni Soċjali. Fil-messaġġ tiegħu għal dan il-jum, il-Papa isostni li neħtieġu nħarsu d-don tal-komunikazzjoni bħala l-aktar verità profonda tal-bniedem biex lejha norjentaw kull innovazzjoni teknoloġika. Semma wkoll kif l-isfida li għandna bħalissa mhix li nwaqfu din l-innovazzjoni imma li niggwidawha u nkunu konxji min-natura tagħha, kif ukoll fejn jeħtieġ nollu leħinna biex niddefendu l-umanità sabiex dawn l-għodot jiġu integrati tassew minna f'ħidmietna favur dak kollu li jagħmel ġid lill-bniedem. Il-qudiesa tal-lum se ssir fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Caterina Verġini u Martri ġewwa Żejtun. Iqaddess l-Arċipried Dun Anton Gallia Scanura flimkien mal-kleru tal-parroċċa. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Insellem lil daw kollha li qegħdin isegwu din il-qudiesa mid-djar permezz tal-mezzi tax-xandir, speċjalment morda u dawk li għaddejjin minn xi dbatija fil-ħajja u anki f'dil qudies ninaqdu magħhom fit-talb. Monsinjur Arċisqof xtaqt ħafna illi ikun magħna llum imma minħabba ċirkustanzi ma setax, però ninaqdu miegħu wkoll fit-talb u nawgurawlu nitolbu għalih ma speċjali f'din il-qudiesa f'dawn il-ġranet illi fihom għalaq sninu nitolbu lil Alla sabiex isaħħu fit-twettiq tal-missjoni illi Alla fdalu. Illum qegħdin nagħmlu l-festa ta' tluħ fis-sema tal-Mulej. Ġesu se jħallina imma se jibqa' magħna u magħna dejjem. Qabel sakemm kien għadu idur fid-dinja
setaw igawdu il-preżenza tiegħu grupp żgħir ta' nies, l-apostli, in-nies li kienu jiltaqgħu miegħu, imma issa Ġesu jista' jersaq lejh kulħadd. Huwa ta' kulħadd illi nistgħu nitkellmu miegħu f'kull ħin, f'kull post, f'kull żmien, u allura anki nagħmlu kuraġġ illi huwa dejjem magħna kullimkien sal-aħħar ta' żmien. U llum qed niltaqgħu miegħu huwa magħna f'din l-Ewkaristija. Ejjew nibdew nitolbu maħfra meta insejna il-preżenza tiegħu u ma wettaqniex il-missjoni illi fdalna. Mulej Ġesu intext fost in-nies u issa qiegħed fil-glorja tal-missier. Qatt terġa' tiġi għax l-imħabba tiegħek għal dejjem. Mulej ħniena. Kristu Ġesu, inti tgħix magħna imma bl-ispirtu tiegħek ta' qawwa u mħabba għax l-imħabba tiegħek għal dejjem. Kristu ħniena. Mulej Ġesu, aħna ma narawkx, imma int ħallejt poplu b'missjoni ta' verità u tjubija għax l-imħabba tiegħek għal dejjem. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej iba waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qattal btagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, għamel li ferħ qaddis irroddulek ħajr. Għax Kristu ibnek bitluħ tiegħu fis-sema imexxina bla qiegħda l-qudiem fit-triq tagħna lejk u jimlina bit-tama li aħna il-ġisem tiegħu qatt naslu wkoll għal dik il-glorja li fiha daħalu ir-ras tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu kien meħud fis-sema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalem mill-għolja msejħa taż-Żebbuġ li hi l-bogħod mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt. X'indaħlu l-belt taraw fil-kamra ta' fuq id-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru u Ġwanni Ġakobu u Indri, Filippu u Tumas, Bartolmew u Mattew, Ġakobu bin Alfew u Xmun jgħidulu l-Imħeġġeġ u Ġuda bin Ġakobu u l-koll qalb waħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija om Ġesu u Maħutu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Tela Alla bajjat ta' ferħ flimkien. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Popli kollha ċabċbu idejkom għajtu bleħen ta' ferħ lil Alla għax il-mulej loli u tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha flimkien. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lil Alla għannu lis-sultan tagħna għannu flimkien. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Għax Alla is-sultan tal-art kollha għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġinus kollha. Joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu flimkien. Tela Alla bajjat ta' ferħ.
Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, jagħtikom l-Spiritu ta' erf u rivelazzjoni biex tarfuh sewwa. U jiddawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi tama tas-sejħa tagħkom, x'inhu l-għana tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu mal-qaddisin. Tarfu x'inhu l-kobor bla qies tas-seta tiegħu fina li hemm minna skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħadem fil-Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smawiet, il-fuq minn kull saltna u seta, minn kull qawwa u ħakma, il-fuq minn kull isem li jissemma, mhux biss b'għażmin ta' issa, imma wkoll għalli ġej. Iva, jitkollox taħt rijlejh u għamlu ras fuq il-Knisja kollha li hi ġismu, il-mila ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajli l-Alla. Dixxipli mill-ġnus kollha, jgħid il-mulej, jien magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Eluq tal-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, il-11 il-dixxiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordinalhom Ġesu. Kif rawh, inxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Lili ngħatat kull seta' fis-sema u fl-ard. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U ara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej. Ma nafx aġralkom illi intliftu li pereżempju tkun għadek tifel, tkun qiegħed xi supermarket u tintilef illi fili tkun mal-ġenituri, tkun għadek sejr u ma tarhomx iżjed u ħafna drabi tippanikja, tibda tgħid sar minnhom. Aħna meta nkunu għadna żgħar waħda mill-biżgħat tagħna hija illi nsibu ruħna waħedna, illi inti tkun ma' xi ħadd illi tafda u filli qed tarah filli ma tafx sar minnu. Jgħaddi żmien nikbru u xorta jkollna l-biża' li nsibu ruħna waħedna, illi pereżempju nibżgħu illi nitilfu xi ħadd tażiż meta xi ħadd imut taf illi tliftu, illi m'għadix miegħek dil-persuna għażiża issa m'inti se tara bl-istess mod bħal qabel. Jew inkella meta ċ-ċirkustanzi jitolbu minna illi niċċaqalqu minn post tal-ieħor. Pereżempju meta trid tinfired mill-familja biex issifer. Ħassifer fuq xogħol, ħassifer minħabba studju u allura taf illi għal xi żmien għalmenu
in-nies eżis għalik isek tlifthom mhumiex qegħdin miegħek. Però inħossu sens ta' telfa wkoll meta xi ħadd iwarrabna xi grupp ta' ħbieb li tkun dejjem magħhom illi forsi ma jkunux iridu jafu bik iżjed, jew xi ħadd li tkun qatt ħin miegħu jew magħha u mbagħad għal xi raġuni ma jtukx iżjed wiċċ u inti tħossok waħdek, tħossok mitluf. Illum għandna l-istess id-dixxipli illi dawna qed jarfu li dan Ġesu se jħallihom, illi Ġesu mhux se jibqa' magħhom kif kienu imdorrijin. Għalihom għall-apostli Ġesu kien qisu għalliem u missier, xi ħadd li vera ħabbhom, li ħabbewh, illi kien importanti għalihom. Diġà kienu għamlu esperjenza ta' firda minnu fil-passjoni, meta raw lil Ġesu imut fuq is-salib jindifen, però kien reġa' lura. Imma issa kienu jafu li d-darba l-affarijiet ħajkunu differenti, illi issa huwa mhux se jkun iżjed qudiemhom kif kienu imdorrija. Ġesu ma jgħaddihomx biż-żmien, laqas ma jieħu biċ-ċajt in-nuqqas li kienu se jħossu, jifhimhom, jadirhom, ifarraġhom u jagħmlilhom kuraġġ. Anzi Ġesu iwiegħed lilhom u jwiegħed lilna li se jibqa' magħna għal dejjem permezz tal-Ispirtu tiegħu iwedna l-Ispirtu Santu u jagħtina wkoll is-sagramenti. Illum qegħdin hawn niċċelebraw l-Ewkaristija. Jagħmlilna l-qalb Ġesu illi hu se jkun dejjem magħna, li mhuwiex se jħallina. Fl-istess ħin Ġesu jaf tajjeb illi l-apostli jridu jikbru. Aħna qisna tfal li rridu nikbru, ma nibqgħux tfal, imma biż-żmien inkunu kapaċi niddeċiedu għalina nfusna, il-ġenituri jgħinuna biex inkunu responsabbli aħna stess ta' ħajjitna, ma niddependux minn ħadd ieħor, inkunu kapaċi nagħmlu xi ħaġa tajba għall-oħrajn. U Ġesu jrid li l-apostli jikbru. Jaf illi huma għandhom difetti, għandhom nuqqas ta' fidi, jgħaddi minn dubji, kien jaf il-fallimenti tagħhom, però xorta Ġesu jistidilhom biex jikbru, jafdhom, jagħtihom ir-responsabilità illi jxerdu l-aħbar it-tajba, illi huma stess jagħmlu xi ħaġa għall-oħrajn. Ġesu ma joqgħodx jgħid mela daw kapaċi, mela daw nista' noqgħod fuqhom, jafdhom. Jemmen illi minkejja u bid-difetti tagħhom huma jistgħu jagħmlu xi ħaġa tajba sabiħa għall-oħrajn. Issa dal-Vanġelu, din il-ġrajja ta' Ġesu li tela s-sema inkitbet għalina illi qegħdin hawn illum. Aħna wkoll ikun hemm mumenti fejn inħossu li Alla huwa l-bogħod, illi jisu Ġesu ma nafux sar minnu, illi f'did-dinja qed naħdmu għal rasna. Ikun hemm mumenti fejn bħall-apostli jiġuna dubji, imma Alla qiegħed jismani forsi f'mumenti diffiċli nagħmlu l-istess mistoqsija li jagħmlu huma. Imma Alla fejnu? Ġesu x'sar minnu? Forsi xi drabi nħossuna ipokriti bħalma setgħu ħassewhom l-apostli meta Ġesu ġie biex jitla s-sema. Illi huma qegħdin hemm qegħdin jadurawh bħalma aħna qegħdin hawn fil-quddies u fl-istess ħin ġo qalbhom għandhom id-dubji u qed jgħidu imma tgħid dan Ġesu jew xi ħadd ieħor, jew dan vera hawn jew qed nimmaġinaw aħna. U b'dana kollu Ġesu jafdana bil-missjoni li wasslu l-aħbar it-tajba. Ġesu ma jgħidx min jaf se jħawdu dawn la nitlaq jien, mela daw kapaċi bid-difetti tagħna imma xorta jafdana. Jemmen illi aħna isna tfal li rridu nikbru, illi fil-fidi rridu nikbru fl-għażliet tagħna u jemmen li nistgħu nikbru u nsiru aħjar u nkunu strumenti biex l-aħbar it-tajba tasal kullimkien. Ġesu jafda nies li mhumiex perfetti lilna. U mnalla forsi li maħniex perfetti, għax meta fil-ħajja naħsbu li aħna sewwa, imbagħad nibdew nirraġunaw li aħna kapaċi nirranġaw id-dinja waħedna, illi aħna m'għandniex bżonn ta' Alla, illi bil-ħila tagħna biss kapaċi nġibu l-affarijiet għall-oħrajn. Mentri, meta niftakru fid-difetti tagħna
Meta narfu d-djufija tagħna, allura ngħidu kemm vera għandna bżonn ta' Alla. Kemm irid ikun Alla biex itina l-kuraġġ, il-qawwa illi aħna nagħmlu id-dinja post aħjar. Allura llum nagħmlu kuraġġ u nitolbu lil Ġesu jimxi magħna. Miegħu nistgħu niffaċċjaw il-biżgħat tagħna u nemmnu li hu jagħtina l-qawwa li għandna bżonn biex nikbru, biex insiru nsara aħjar, insara responsabbli li din l-aħbar it-tajba nistgħu ngħadduha lill-oħrajn. Forsi santa illi rajna anki f'dawn il-ġranet tal-Eid fil-festa tal-ħniena divina hija santa illi fuqha hemm miktub talba sejra. Ġesu jiena nafda fik, talba sabiħa, vera. Però illum aħna niftakru li aħna nies imperfetti, maħniex perfetti, imma maħbubin. U jekk aħna lil Ġesu ngħidulu jiena nafda fik, illum Ġesu qed jgħid lilna jiena nafda fik, jiena nafda fikom. Ġesu qed jafda fina l-aħbar it-tajba tiegħu illi aħna nistgħu nkunu xhieda tagħha u ngħixuha u nwassluha kull fejn inkunu fid-dinja. Nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibew waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tara s-sema u jgħid fuq il-lemin tal-Missier. U għandi jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar ma' mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nersqu lejn Alla Missierna bit-talb u l-bżonnijiet tagħna. Nitolbu għall-insara biex dejjem jgħixu maqgħudin bejniethom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mexxejja tad-dinja biex jaħdmu għall-paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li huma morda biex jiftakru li Alla jieħu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-ħbib tagħna kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Arċisqof tagħna biex tagħtih il-fejqan li għandu bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-Jum Internazzjonali kontra l-omofobija, bifobija u transfobija, għamel mulej li niċħdu kull forma ta' mibeda u preġudizzju. Naraw iġbija tiegħek f'kull bniedem u naħdmu għall-ġustizzja u tjubija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej ejna nażlu mexxejja xierqa għal pajjiżna li b'integrità u berf ifittxu l-ġid veru tagħna f'din id-dinja mill-aħjar li jistgħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa Missier Qaddis it-talb li aħna wliedek qed irresqulek fiduċja. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Da moment offruta li a
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokon tagħna mulej se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa. Aħna nagħtu ġieħ lill-ibnek fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel li b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek nintrefgħu lejn il-ħwejjeġ tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu is-Sultan tal-Glorja rebbih fuq il-mewt u d-dnub illum fost l-aġeb tal-anġli tela fl-ola tas-smewiet bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem, l-imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċti. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinxulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan u l-misteru tal-fidi. Tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa l-jum, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton, mal-Isfijiet, ma' saċerdoti, ma' djakni, ma' reliġjużi u mal-poplu kollu tiegħek li qagħdik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk qatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom, Malla Marija, ma' San Giuseppe u mal-Apostli, ma' Santa Katarina u mal-Martri, ma' San Ġorġ Preka u mal-qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu jgħid fil-lemin tal-missier biex dejjem jinterċedi għalina fiduċja fih u bil-kliem tiegħu stess ejjew nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Hu Alla ta' dejjem li tista' kollox għalkemm għadna fuq din l-art, int tatina fidejna l-ħwejjeġ tas-sema. Għamel il-poplu Nisrani jinġibed b'xewqa disa għas-sema, fejn diġà tinsab miegħek in-natura tagħna il-bnedmin. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nitolbu il-barka ta' Alla għal dawn it-talbiet iwieġbu ammen. Iberikkom Alla li jista' kollox li jibnu illum tal-aflola tas-smewwiet u fetħilkom it-triq biex titilgħu fejn jagħtu. Ammen. Jagħtikom il-mulej li bħalma Kristu xixtat wara lilu nnifsu bid-dijer lid-dixxipli tiegħu, hekk ukoll meta jiġi bħala mħallef juri ruħu lilkom għal dejjem fis-sliem. Amen. Bħalma temnu li qiegħed fil-glorja fil-leminija tal-missier, tifirħu wkoll li tħossuh magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien skont il-weda tiegħu. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irrotu ħar lil-Alla. قوية ذكر ما من قلب
Naslu fit-tmiem din il-qoddisa mill-Knisja Arċipretali ta' Santa Katerina Verġini u Martri ġewwa Ż-Żejtun. Nitolbu. Mulej Ġesu, kompli bierek l-intelligenza tal-bniedem li inti ħlaqt. Ejnu jifhem il-kobor tal-ħiliet li żejjintu bihom u fakru li dawn huma doni biex jintużaw għal ġid tal-umanità, speċjalment fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Bi Kristu Sidna, Amen. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji issibuhom dejjem fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawgurawlkom ilkoll il-jum it-tajjeb mimli saħħa u barka mill-mulej.